6 snin mill-jum traġiku illi ħasat pajjiż, 6 snin mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. U feluq dan l-anniversarju ikraħ laqda Repubblika, manueldelia.com u laqda Occupy Justice nedu ġimgħa ta' attivitajiet varji minn intervisti għal eżibizzjonijiet tal-arti bl-attivitajiet jilħqu l-qofol tagħhom propju fis-16 ta' Ottubru. It-tlieta filgħodu quddiem il-Parlament, Repubblika nedit skultura magħmula mit-Taljan Gerald Moroder maħduma kompletament mill-fdalijiet tal-esplużjoni li ħażdet il-ħajja ta' fost oħrajn Giovanni Falcone illi nqatel mill-mafja fl-1992. Il-President tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina insista ma' Net News dwar il-ħtieġa illi f'pajjiżna jiġu introdotti liġijiet antimafja u l-bżonn illi l-Gvern ta' Roberta Bela jirrikonoxxi li f'Malta hawn il-preżenza tal-mafja iżda fi kliemu dan ma jistax jagħmlu għaliex il-preżenza tagħha hija propju fil-kuruturi ta' Kastilja. Parti il-fatt illi il-mafja f'Malta teżisti u għandha eruq sodi, eruq fondi ħafna fil-gvern. Però huwa ovvju illi liġijiet kontra l-mafja ikunu jfissru illi l-Istat Malti jrid jiġġieled lill-mafja. U allura u evidenti Roberta Bela ma jridx daw il-liġijiet għaliex jaf illi il-gvern tiegħu jkollu problemi serji ħafna mal-liġi jekk jiddaw jiġu introdotti. Mistoqsi minn Net News x'inbidel f'dawn l-aħħar 6 snin minn meta Daphne Caruana Galizia ġiet assassinata bl-aktar mod brutali f'karozza bomba quddiem id-dar tagħha, Aquilina stqarr li triq għadha waħda twila. Sfortunatament ma seħħitx il-bidla illi dik l-inkjesta pubblika irrakkomandat u lanqas il-bidla li il-Maltin u l-Awċin ta' Reda Tajba jixtiequ għal pajjiżna. Għandna gvern illi hu evidenti illi għandu element kriminali qawwi fih. L-attivitajiet li jfakru l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia jinvolvu intervisti, eżibizzjonijiet tal-arti, kif ukoll diskussjonijiet. Bil-qofol jintlaħaq nhar it-tnejn 16 Ottubru kommemorazzjoni silenzjuża fit-3 ta' wara nofsinhar fil-Bidnija, segwita minn quddiesa fis-6 u nofs ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Franġisk fil-Belt Valletta u Velja quddiem il-qorti fis-7 u nofs ta' filgħaxija. Intant, għall-preżentazzjoni ta' dan il-programm ta' attivitajiet spikka in-nuqqas tax-xandir tal-Istat, fejn tal-jaġir juri biċċar l-iżbilanċ u ċ-ċensura li bihom qed titmexxa din il-Kamra tal-Aħbarijiet iffinanzjata esklusivament minn but il-poplu. U evidenti li x-xandir tal-Istat huwa fidejn qed jintuża mill-Gvern ta' Roberta Bela biex jiċċensura, biex l-attività kriminali tal-Partit Laburista, tal-Gvern Laburista ma tiġix skrutinizzata mill-xandir nazzjonali, in-nuqqas ta' preżenza tagħhom hawn dalgħodu huwa xokkanti. Qed nitkellmu dwar ġurnalista li ġiet maqtula, qed nitkellmu dwar kollaborazzjoni ma' fondazzjoni illi ġiet imwaqfa għaliex l-iktar maġistrat li fid-dinja huwa magħruf illi iġġieled kontra l-mafja u li propju nqatel mill-mafja waslet sabiex illum għandna din l-istatwa illi għall-ewwel darba ħarġet minn Palermo u propju mid-dinja kollha din ġiet il-Belt Valletta. Ġiet il-Belt Valletta sabiex propju nimmarkaw il-fatt illi f'pajjiżna il-mafja teżisti u għandna gvern illi ma jridx jiġġieldilha. Francesco Catania, Net News.